Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kiteb lill-Gvern u lill-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia sabiex is-Sibt il-Parlament jitlaqqa b'mod urġenti ħalli tiġi diskussa l-kriżi tal-enerġija li qed jiffaċċja l-pajjiż. F'messaġġ lin-Nazzjon Bernard Gregg insista li l-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità u jingħata spjegazzjoni. Huwa qal illi bħalissa eluf ta' anzjani, tfal, familji u negozji qed ibatu minn din is-sitwazzjoni huwa biss il-Partit Nazzjonalista li qed jisma' l-karba tan-nies. Għadni kif ktibt propju lill-Gvern kif ukoll lill-Speaker tal-Kamra biex jissejjaħ u jitlaqqa il-Parlament b'mod urġenti għal għada is-Sibt 22 ta' Lulju. Il-poplu għandu dritt illi jkun jaf il-verità. Il-poplu għandu dritt illi jingħata spjegazzjoni. Il-poplu għandu dritt tal-fatti. Mhux aċċettabbli aktar illi l-Gvern jibqa' jgħaddi n-nies biżmien. U għalhekk fil-waqt li neżiġi li jkollna risposta minnu fih u konferma li għada filgħodu jitlaqqa il-Parlament ta' pajjiżna, aħna se nibqgħu insegwu u se nibqgħu nagħmlu pressjoni fuq il-Gvern għaliex il-Gvern għandu obbligu illi lill-poplu jagħtih il-kwalità tal-ħajja illi jixraqlu. Bernard Gregg insista li f'nofs din il-kriżi nazzjonali Roberta Bella u Miriam Dalli huma assenti, iżda se jkun il-Partit Nazzjonalista li se jibqa' jagħmel pressjoni sabiex ikun assigurati li n-nies ikollhom il-kwalità tal-ħajja illi tassew tixirqilhom.